Flimkien ma' Lidja, Dr. Abela jista' jmexxi lill-Partit Laburista u l-pajjiż għal suċċess. Dan kliem Emanuel Kuxkieri f'intervent li għamel f'attività taħt it-tinda tal-kandidat għall-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Robert Abela. Filwaqt li spjega kif iħoss li jaqbel ma' dak li kien qed jgħid id-deputat Robert Abela, irringrazzja wkoll lil Lidja li kienet parti mis-suċċess li kiseb il-partit f'dawn l-aħħar 10 snin. Jiena nistqar dalodu magħkom illi f'dal aħħar ġimagħtejn tlieta kont qed insegwi b'attenzjoni massima l-interventi taż-żewġ kandidati li għandna qudiemna għat-tmexxija tal-Partit Laburista. U analizzajt sew dak li qed jintqal. Nistqar dalodu illi inħossni komdu ħafna nassoċja ruħi mal-ħafna dikjarazzjonijiet li qed jagħmel Dr. Robert Abela. Emanuel Kuxkieri faħħar ix-xogħol li qed jagħmel Robert bħala membru fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fejn jassigura n-nefqa xierqa tal-flus pubbliċi mingħajr intħil politiku. F'dan il-Kumitat Robert Abela ressa għal skrutinju diversi rapporti fosthom l-espropjazzjoni tal-art fil-Fekruna u id-dil ta' Spinola. Intant Kuxkieri esprima s-sodisfazzjon tiegħu l-proposta mresqa minn Robert Abela fejn aktar nies ikunu jistgħu jsiru sidien ta' djarhom. F'dan ir-rigward, Dr. Abela qed jipproponi li parti mill-eluf ta' djar madwar il-Gżejjer Maltin li huma qodma u dilapitati jiġu restawrati u jintużaw għal skop ta' housing soċjali u affordabbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.